Nhar it-tlieta li ġej se jibda tqassim tad-dokumenti tal-vot għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali mis-sala tal-att tal-voti fin-naxxara l-Maltin u mill-Uffiċċju tal-Karti tal-Identità fir-Rabat Għawdex għall-Awċin. It-tqassim tad-dokumenti tal-vot mill-għases intemm il-ħadd fis-sija ta' wara nofsinhar. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li t-qassim se jibqa' d-dej sal-ħamis illi ġej. Mit-8 ta' filgħodu sal-10 ta' billej, straight, u il-ħamis flok sal-10 ta' bilib għaw sejrin sa' nofs il-lej. Mit-8 ta' filgħodu sa' nofs il-lej. Importanti l-elettur jieħu l-karta tal-identità miegħu sabiex ikun jista' jiġbor id-dokument tal-vot. Dawk l-elettori li għal xi raġuni ma sabux jew intilfitulhom il-karta tal-identità, il-Kumiss Elettorali ħatkun qed tagħmel l-arranġament meħtieġa flimkien ma l-Identity Malta sabiex dak il-ħin jipproduċulhom karta tal-identità temporanja. Is-Sur Gatt spjega li l-pazjenti rikoverati fl-isptarijiet iridu jivvotaw sal-ħamis illi ġej. Min joħroġ mill-isptari tlieta u l-erba' xorta jrid jivvota l-isptar. Għandek Mater Dei, Mount Carmel Hospital, Caring Greek u l-Isptar Ġenerali t'Għawdex, dawk il-pazjenti ħajkunu fuq il-lista ta' votanti li jridu jivvotaw ġo dak l-istar stess. Il-votazzjoni ġewwa l-isptar ħatkun il-ħamis, 23 ta' Mejju, biss 7 ta' filgħodu u 10 ta' filgħaxija, ħalli dawk il-pazjenti ovvjament ikunu jistgħu jivvotaw ġew l-isptar fejn qegħdin u ma joħorġux barra mill-isptar. Qal li dawk li se jidħlu l-isptar b'emerġenza wara tnejn iridu jivvotaw fil-lokalità tagħhom. Intant is-sibt li għadda saret il-votazzjoni bikrija għal dawn l-elezzjonijiet. Fis-sqarrija l-Kummissjoni Elettorali qalet li fil-votazzjoni għall-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali ivvotaw medja ta' 83% ta' dawk eleġibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.